Il-kap nazzjonalista Alex Borg qal li proposta għal Mediterranean Maritime Fuel Hub għandha lan li toħloq niċċa ekonomika ġdida fis-settur marittimu b'enfasi fuq servizzi ta' bunkering għal vapuri kummerċjali. F'konferenza tal-aħbarijiet spjega li bħalissa l-operat tal-bunkering f'Malta huwa limitat għal fuel konvenzjonali u sostna li m'hemmx infrastruttura għal vapuri li jaħdmu bl-LNG. Qal li l-proġett propost jinkludi terminal offshore f'Herds Bank li jista' joffri dawn is-servizzi u possibilment ta' fuels oħrajn fil-futur, dan mingħajr ma jidħlu fil-portijiet jew fil-bajjiet. Skont il-Partit Nazzjonalista din l-industrija tista' tiġġenera madwar 450 miljun euro fl-ewwel 3 snin, filwaqt li l-investiment huwa stmat għal madwar 500 miljun euro b'finanzjament minn fondi Ewropej u mis-settur privat. Dr. Borg qal li parti mill-pjan jinkludi rilokazzjoni tat-tanker tal-gass mill-bajja ta' Marsa Xlokk għal Herds Bank u sostna li dan jista' jsir mingħajr impatt fuq l-operat tal-power station. Qal li dan it-tanker ilu 13-il sena fil-bajja ta' Marsa Xlokk minkejja li l-Gvern Laburista kien wiegħed li se jkun hemm għal 3 snin biss. Permezz ta' dan il-proġett propju illi qed inniedu llum quddiem il-poplu Malti u Wawċi, mhux biss ser inkunu qed noħolqu niċċa ekonomika ġdida. Iżda nista' nħabbar hawn illum illi dan it-tanker tal-gass illi hemm ġewwa l-bajja ta' Marsa Xlokk ser jitneħħa kompletament u joħroġ il-barra mill-bajja fejn isir propju dal-investiment ġewwa Herds Bank. Il-Kap Nazzjonalista qal ukoll li il-proġett jista' joħloq madwar 150 impjieg ġdid, inkluż permezz ta' Akkademja Marittima għal dan is-settur. Mistoqsi minn TVM News, Dr. Borg qal li s-settur marittimu laqa dan il-proġett għax qal li raħ bħala costed, vijabbli u biktar valur miżjud. Il-kandidat nazzjonalista Ivan Castillo qal li fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista titwaqqaf task force fuq dan il-proġett li qal se jimxi b'mudell ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat. Ivan Castillo spjega li bit-tanker tal-LNG maħruġ Herds Bank, l-operat tal-Electrogas mhux se jinbidel għax skontu se jkun aktar stabbli minħabba li t-tanker ma jkollux għal xi joqgħod jiċċaqlaq meta jkun il-maltemp. Il-kandidat nazzjonalista Oliver Cini qal li dan il-proġett se jkun ta' vantaġġ għas-settur marittimu u ta' benefiċċju għall-ekonomija Maltija. Qal li l-proġett se jara wkoll li jkun hemm sistema ta' monitoraġġ tal-arja f'Herds Bank.